L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni il-BSE qalet li l-awtoritajiet kompetenti komplow iżommu is-sit f'Paċifil taħt sorveljanza kontinwa dan hekk kif il-BCA flimkien mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija ħaddu miżuri ta' prekawzjoni addizzjonali rigward il-binjiet bis-swit għas-sigurtà pubblika. Il-BCA qalet li tibqa' għaddejja ħidma biex mhux biss jiġi indirizzat kull periklu imma wkoll tingħata l-assistenza meħtieġa lil dawk affettwati. Intqal ukoll li fid-dawl ta' dawn l-iżviluppi l-awtorità se tirrevedi il-metodu tal-proċess tat-tindif fis-sitwazzjoni in kwistjoni. Sa dan it-tant il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto faħħar il-mod professjonali li biħadmu l-awtoritajiet fis-sitwazzjoni. Waqt li l-erba' filgħodu ħasem fi programm fuq ix-xandir nazzjonali, Pizzuto tenna li din kienet l-ewwel istanza fejn din il-professjonalità wara r-rapport tal-inkjesta pubblika brabta mal-każ traġiku ta' Ġan Paul Sofija. Naħseb huwa opportun ukoll li nirremarka il-mod professjonali u r-reazzjoni forsi għad differenza ta' każijiet oħra li awtoritajiet pubbliċi kellhom f'din l-istanza sija l-BCA, l-OHSA, il-Protezzjoni Ċivili, il-Pulizija, il-mod kif ħadmu naħseb ħolqu anki għal-jom infushom standard ġdid li bih joperaw. Waqt din l-istess intervista Pizzuto tenna li fl-aħħar snin il-Gvern wetta riformi f'dan is-settur, inkluż mir-rakkomandazzjoni tal-inkjesta Sofija fejn bosta minnhom twettqu oħrajn jinsabu fil-proċess li jitwettqu waqt li hemm oħrajn li se jsiru fi żmien li ġej. Ir-riforma tieħu żmien biex issir u ma tistax tippretendi l-affarijiet isiru minnhom malada. U hemm riforma oħra li ma tantx għadha tissemma, però hija importanti daqs l-oħrajn li għamel il-Gvern li hija liġi l-ġdida tal-periti. Ġifieri dal-Gvern fost affarijiet oħra waqqaf ukoll liġi ġdida fuq il-periti infushom.